Alright. Tajjeb. Okay. Mela, bħala parti mill-proġett il-kelma fil-komunità tad-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta, illum il-Ħamis 1 ta' Ottubru qed nintervista lil Annamaria Gatt, magħrufa wkoll tal-bizzilla, permezz taż-Zoom u li se tkellimna dwar is-sena tagħha tal-bizzilla. L-ewwel nett Annamaria, kif inti? Tajba, grazzi. Mela, se nibda billi nistaqsik, x'ħajrek taqbad din is-sena tal-bizzilla? Meta kont tfal kont inħobb nara nisa dak iż-żmien qed insemmi fis-sittinijiet sebgħinijat kienu kemm ħafna nisa barra fuq is-siġġu ħdejn il-bib ta' barra jaħdmu l-bizzilla. Kont nieħu pjaċir narhom jaħdmu, kollox kont nara ħafna ċombini u kont inħobb nisma' ċek tagħhom u jaġlu, dawn l-anzjani l-iktar li kont niltaqa' magħhom kienu jaġlu. U dejjem kont affaxxinata kif għandek ħafna njam u bil-ħajt imdawwar miegħu kif toħloq biċċa bizzilla. Il-mama tiegħi sadattant kellha iċ-ċumbini ġo kaxxa ta' żraben merfuqa kienu tal-mama tagħha x'kienet taħdimha, il-mami qatt ma ħadmitha. U qatt ma tagħthom li għax sadattant jien kont naħdem crafts oħrajn, martiġjanat bħal cross stitch, tapestry, knitting, crochet, kont inħejt, embroidery, xi ħaġa żgħira. Però mbagħad meta żewwiġt fl-1988 dħalt ma' tal-lifelong learning kif nafu għallhom għax dak iż-żmien kienet l-adult evening classes u bdejt il-lezzjonijiet hemmhekk. Kont ma' waħda li ma' Ġozett Merċieqa li ovvjament daħlitni iktar fin-namra tal-bizzilla u bqajt nistudja għal ammont ta' snin sakemm għamilt l-eżami tad-dipartiment. U mbagħad wara ddeċidejt li nagħmel il-lace making program ta' Malta imma l-ċentru ta' Għawdex. Għamilt is-City and Guilds u għamilt ukoll id-diploma in lace studies. U minn dak iż-żmien ma bqajtx inħares lura, bqajt nagħmel ir-riċerka tiegħi, bqajt niskopri kif tinħadem il-bizzilla, kif jgħaddu l-ħjut, il-pari, fejn taqta' ma taqtax. U qed nipprova niżviluppa wkoll f'iktar mod kontemporanju billi tradizzjonali tagħmillu xi ħaġa iktar biex nurikom, pereżempju, ta' lace artwork. Għandek xorta il-punti Maltin, għandek il-moski li ovvjament format ta' siġra Tree of Life, u għandek iċ-ċumbaturi. U fin-nofs għandek it-tila, jiġifieri huma punti Maltin tradizzjonali li ovvjament tista' toħloq artwork biha. Tgħid li tradizzjonali taħdmu iva wkoll issa nurikom wara dan. Imma biex inkompli fuq il-modern, l-istess ħaġa għandek it-tila u kollox fuq it-trajbu tagħna, mhux iċ-ċatt. Dak li ngħidulu l-imħadda, l-Awċin jgħidulu l-imħadda. U għandek xorta il-moski. U għandek punti oħrajn li issibhom fil-bizzilla tagħna. U bħala da xogħol li jurejtni, kif taħdimhom? Ġifieri tibda minn xi ħaġa u tasal għall-finali. Għandi waħda mibdija bħalissa qiegħda fuq it-trajbu. Wara ħafna ċumbini, ir-rubber bands ma tantx elastiku ma tantx iħobb nużah. Imma meta nittrasporta minn post tal ieħor, dan ġemmet ikolli ċarruta biex tagħlaq. Din hija wkoll bizzilla Maltija imma kontemporanja, ħadd l-ispirazzjoni minn ammonite li hija fossila. U magħha l-istess ħaġa ħloqt disinn bil-punti ovvjament Maltina. Għandek il-moski, għax inħobbhom ħafna fil-fatt jekk intu ngħidu, għandek il-xibka, il-net stitch, għandek il-punt tal-balla, il-nofs punt, għandek ħafna oħrajn inkorporati fiha. Ġifieri jinħadem xorta fuq it-trajbu tagħna, ma naħdimx fuq trajbietom.
Ġifieri l-ewwel jkollok it-trajbu waħdu, imbagħad ikollok id-disinn nassumi u x'hekk. Għandek id-disinn, it-trajbu għandek id-disinn. Id-disinn jkun lest jew impitter jiena llum il-ġurnata sirt nagħmlu jiena. Jgħidulu bil-Malti wkoll ix-xempju. Għax fir-realtà inti id-disinn ħatuża wkoll il-ħajt u ħatamel transfer minn disinn għal oġġett li huwa tessut. Eżatt. Ikollok iċ-ċombini. Fil-verità, eżatt. Eżatti. Kollok iċ-ċombini u l-labar. U jkolli mdendel is-soltu l-kuxxinett, il-pinkuxxin għall-labar. Mela, bħala sena tal-bizzilla, ġifieri kif qed tgħidilna jkollok id-disinn, però din is-sena faċli titgħallem llum jew eżempju inti qed tilna li mort ħafna lezzjonijiet ukoll biex taqbad isek fil-bidu kif tibda. Jiena nemmen ħafna li li tipprova. Ma tistax tgħid m'għandix paċenzja jew ma nafx jew naraħ komplikat. Qabel ma tpoġġi bil-qiegħda tagħmel it-trajbu fuq ħoġrok u tipprova b'xi ħadd ovvjament li jurik. U mbagħad li jgħidli nixtieq inkompli jew inkella le dana mhux ma jgħodx għalija. Però nemmen ħafna li l-ewwel trid tesperimenta, trid tipprova mhux darba għad tidaq xi waħda ftit ċans lilek innifsek biex għax sometimes tkun sorpriż. Xi kultant tkun sorpriż bik innifsek tajt ijara rnexxieli nagħmilha il-ħaġa. Tajjeb. U inti ovvjament kif qedtilna bħala għodda tuża trajbu u tpoġġi hekk quddiemek u x'hekk. Għandek ovvjament bejn il-koxox, but ovvjament tara inti kif komdu li żommu hawn min iżomm bejn is-saqajn, hawn min iżommu fuq il-ħoġor, jekk pereżempju x-xogħol jinżellek ħafna l-isfel, tista' pereżempju taqbad fl-ixkun tal-plastik jew inkella pott tal-plastik biex tolli l fuq sakemm taħdem dak li jgħidulha kuxxinata. All right. U it-trajbu nnifsu dak inti tagħmlu jew eżempju sibu tixtrih? Ġieli għamiltu jiena u ġieli nixtrih ukoll, jiddependi. Illum il-ġurnata li għamilt jiena u meta kont nagħti l-korsijiet ovvjament la tkun irrid daqsxejn numru għal-numru ta' nies ovvjament mhux nagħmel kollox. U jew inkella jġibu jkun bil-lest. U xiex ikun magħmul jekk forsi tista' tgħidilna kif tagħmlu eżempju trajbu. Importanti li jkun motti minħabba trapp. Irid ikollok iċ-ċarruta li tagħti. Iċ-ċarruta li tagħti. Irid ikollok ċarruta għal taħt iċ-ċombini minħabba li huma tal-linja biex ma jerħix. U ovvjament ikollok il-bizzilla tkun irromblata wkoll. Mela din hija tradizzjonali. U għad-dissin tal-1880 bej wieħed u ieħor, għandek is-salib ta' Malta u il-festun u għandek is-salib dak li jgħidulu taċ-ċappa għax magħmul kollu moski. Il-parti ta' hekk hija t-turnetta, tajjeb jgħidulha turnetta biż-żewġ għax hija naħdmu dak li jgħidulu straight edge u din naħa ngħidulu ir-ras. U ovvjament ikollok differenti, ikollok f'dak każ għandi l-pizzi u l-pizzi magħmulin bl-antik għax għandek il-ħju tad-dejjem minn ġewwa n-nofs tal-pizzi. But ovvjament għandek it-trellis kannizzata bil-Malti u mbagħad għandek iċ-ċumbaturi biex jgħaddu il-pari tipprova taħbi ngħidulu bil-Malti tabbi lil kulħadd. Taħbi biex imbagħad ix-xogħol tagħtih lill-festun li jmiss. Bl-Ingliż jgħidulhom motifs, Telly's motive u għandek il-Maltese cross motive. Mbagħad għandek il-moski li jiġi fjuret bit minn pari, ngħidulu late pair crossing bl-Ingliż.
U ovvjament qed toħloq bordura. U f'dan każ il-bordura tista' ssir jista' jkollok bl-anglu ta' ġismu 90 degrees, jew inkella tħallih dritt u meta tagħmel il-bordura tiġmagħha jinġema' biex imbagħad tinħit mad-drapp. Eżatt, jiġifieri inti tħid eżempju toħloq biċċa bizzilla u mbagħad taqgħadha ma' biċċa bizzilla oħra. Hawnhekk bħalissa għandi 3 metri li wieħed u ieħor, għall-baqa' li naħdem ftit ieħor. Huwa ħarir imma ħarir sintetiku, mhux ħarir il-propja. Ikollok iċ-ċarruta li tatti bil-labar, ikollok ix-xempju u meta taħdem biċċa sħiħa dak jgħidulu kuxxinett. Once li tinżel l-isfel dak il-kuxxinett taqla labar kollha wara li tkun ippakkjajt il-ċumbini ġo drapp. Illum il-ġurnata min juża l-elastiku ġieli nużah jien jekk ikolli ħafna speċjalment u tolli x-xogħol jew terfa' x-xogħol il fuq. U terġa' tibda minn fuq. Eżatt. Ġieli kellek xi sitwazzjoni fejn jinqalalek xi ħaġa jinqala eżempju xi labar u titlef id-disinn kemm hu diffiċli li iżżomm kollox kif inhu? Tista' taħdem ħafna labar però għandek ir-riskju li ħajjissabdu, speċjalment jekk inti tgħix ġo post mdus. U ovvjament jiena nħobb nuża ftit labar għax nippreferi li x-xogħol jistrieħ. Tħalli anke pereżempju tagħmlu tipu ta' bandla, ma mbagħad ix-xogħol meta tiġbed għax inti meta tuża l-passives waħedhom qed jagħmlu tension. U speċi ta' x-xogħol jurik fejn huwa ġej tajjeb jew le. U għandna nuża ftit labar biex il-ħajt jiddendel ftit. Però mbagħad ovvjament bil-kumplament tal-labar ix-xogħol jiġi unit. Għax inkella qisek qed tagħmlu mod riġidu. Eżatt biex ma jiġix miġbut id-drapp. Eżatt. Għannurik trajbu ieħor għax għandna żewġ tipi ta' trajbiet għax aħna mdorin li naraw biss it-tawwali l wieqaf. It-trajbu li ieħor huwa dan. Għandhom xi partikolari trajbijiet? F'dan każ dan tista' jekk hemm kartolina tal-1920 fejn għandek miktub Go Zoe Lace Makers. Għandek żewġ tfajliet, waħda bil-qiegħda qiegħda taħdem bit-trajbu kif nafu aħna, u għandek oħra li qiegħda bil-wieqfa li għandha trajbu bħal da fuq mejda li bil-Malti jgħidulha r-riġla. Li ovvjament isserraħ fuq dan. Jintuża tajjeb dan huwa disinn Malti wkoll il-meander, ma nafx jekk jista' xi jidher sew, u hekk għamilt sample. Għandek sample meandering u fin-nofs għandek il-moski wkoll u għandek iċ-ċumbaturi bil-pikot u f'dan każ għandek il-moski taċ-ċappa, għandek il-festuna tas-salib tajjeb u għandek il-palma wkoll. F'dan każ peress li inti għandek qed timxi forma ta' mewġ, allura it-trajbu jgħinek biex jew taħdem bil-wieqaf jew inkella bil-mindub. U dan jkollu stenda lih. U jew ukoll bizzilla Maltija. Di baqa li l-aħħar ftit. Mhix nispiċċa. Baqa li l-aħħar nofs festu. U bħala xogħol, ix-xogħol li tagħmlu għalik jew tagħmlu eżempju għan-nies ikunu jixtiequ eżempju jagħmlu fuq xi Annamaria. L-iktar għalija. Però ovvjament kien hemm żmien fejn ġieli ħdimt fuq kommissjonijiet imma l-ilmi vera ikun irid xi ħaġa proġetti ftit kbar il-goffi ngħidilhom jiena. Affarijiet żgħar ma llum il-ġurnata m'għandix ħin għalihom messaġġ. Ġieli ħdiem tal-jurisdiction. Impitter id-disinni wkoll, ma preparajtx disinn. Ma mpitter id-disinni u bagħad jaħdmuhom ħadd ieħor bħal tal-qalbi, tal-altari, jew inkella mant ta' tiġ, mant ta' preċett.
jew xi blaws biex isir bil-bizzilla wkoll, jew bizzilla madrab, jiddependi. Dawk l-iktar. Mela, semmejt li ħafna tipi differenti ta' xogħlijiet. Issa kull biċċa xogħol, xi kemm toħodlok ħin biex tgħid l-estejta kollha. Eżempju semmejt li tal-artal li hija biċċa xogħol kbira ħafna naħseb. Dik id-dum. Pereżempju bħalma rejtek il-festuni tas-salib, dak qabel wieħed u ieħor dejjem indum 6 sigħat. Għax jiena ovvjament ix-xogħol ikun irridu għonit u mhix il-kwantità hija l-kwalità. Jekk il-festun ikun ikbar, ġieli ħdimt festuni jkunu kbar jisu ta' 5 centimeters, hekk 5 centimetri, bej wieħed u ieħor għandek 8-9 sigħat, u mbagħad skont il-mili. Għax għandru jkollok festun ta' salib, għandru jkollok festun tal-fjuret, jew tal-moski ħaddhom iktar. U jekk inti taħdem moski 4 pari, ġifieri b'4 ċombini, paru para, mod. Allura għandek ċertu il-figure of 8 ħaditlalek malajr. Imma kinti jiena rrid naħbi l-ħjut kollha, pereżempju jkolli 8 ċombini flok 4, ovvjament id-doppju. Hemmhekk irid inżomm ix-xogħol, irid inżomm il-pari flimkien, u mbagħad nagħmel il-weaving. Jiġifieri jiddependi it-teknika. Se nsaqsik xi ħaġa oħra dwar it-trajbu. It-trajbu sewwa u ġifieri il-wieqa fuq kif ukoll il-mindut ġewwa jkun fih xi ħaġa. Għandek żewġ tipi, jew tista' timlih b'dak li jgħidu tal-qatta, l-istro, jew inkella hawn min jagħmel luċċana. U mbagħad hemm ma nistax tiġi l-kelma, tal-qatta sħiħa, mbagħad għandek ieħor l-istess strom it-tiben li jkun imqatta. Jew inkella ċana b'dak il-ġismu. Però hawn min dal-aħħar qiegħed jagħmel bil-ġablu, bil-polystyrene. Ovvjament huwa ħafif, feħfef, imma meta jkollok xogħol b'ħafna ċumbini jibda jisbaq l-emmula u mbagħad u jkun ħafif ħafna. Trid daqsxejn waħda toqgħod. Anke biex meta ddaħħal il-labar ġo fih ix-xogħol joqgħodlok unit u jistira. Mela, u rejtna wkoll ovvjament il-ħajt li tuża biex taħdem il-bizzilla. Dak hemm xi tip ta' ħajt differenti? Mela, li jorejtek tal-trajbu il-mindut li jkun sawwiqa fuq ukoll qed nuża l-qoton. L-għażel huwa sintetiku u ovvjament tista' tuża wkoll l-għażel x'ismu il-propja. Tista' tuża mhux l-għażel, sorry, l-ħarir. L-għażel huwa linen. Sewwa. U il-linen il-għażel għandu l-gauges, il-ħarir jista' jkun il-pur ngħidlu jiena jew inkella l-ħarir jkun is-sintetiku. U l-għażel ovvjament tista' tażel li taħdem bl-oħxon, ġeneralment ngħidulu l-gauge number 30 jew inkella wieħed irqi ta' gauge 70 li trajbu tagħna jifilħu wkoll. Però mbagħad tista' tuża affarijiet oħra, pereżempju din hija bizzilla Maltija li hija kontemporanja. Mixejħli fil-puntina, di ta' hija l-puntina. Għandek ovvjament punti oħrajn, punt tax-xibka, iċ-ċumbatur, eċetera. Tajjeb, u toħloq disin li huwa mhux tradizzjonali. U ovvjament tista' tdaħħal taħdem bil-wire u wkoll maħdum fuq it-trajbu tawwali. Tibda minn fuq u tibqa' nieżla l-isfel. Tajjeb, u mbagħad ovvjament tabbixxon u tibqa' nieżla l-isfel. U llum il-ġurnata jiġifieri sirt indaħħal buttuni, wire, aw il-ħajt metalliku, jiġifieri mhux li tintrabat. Tesperimenta, ma tibżax tesperimenta. U bħala teknika, ovvjament għandek it-teknika tradizzjonali u għandek dik iktar kontemporanja. Forsi hemm xi tekniki differenti li għandhom ismijiet differenti apparti. Taħdem kollox normali, ġifieri taħdem b'mod tradizzjonali, ma mbagħad ovvjament sta għalik li inti toħloq l-immaġinazzjoni tiegħek u tipprova tibnija l-ħaġa. Ma tajtx ma nafx, jiena l-kelma ma nafx
ngħidu wara li nkun ippruvajt. Ngħid mhux ma nafx ma rnexxilix, imma laħa nerġa' nipprova. Kulħadd jista' jipprova, huwa talent, tista' tiskopri, jiġifieri. U jista' jaħdmu kulħadd, jista' jaħdmu irġiel u nisa. Għamilt żmien kont nagħllem is-subien jiena l-kolleġġ fejn kont bħala ekstrakurrikulari kelli 10 subien, 3 minnhom għadhom jaħdmuh. Ħaduh bħala biex jispiċċaw il-Form 5, kienu fuq il-mezzi soċjali wkoll u ġew intervistati u taw l-opinjoni tagħhom għax ovvjament minħabba gender issues. Imma talent huwa talent. Jekk inti taf taħdmu għaliex le, għaliex ma tippruvax. Mela, apparti t-teknika forsi għandek xi smijiet ta' disinji differenti. Semmejtilna jidirli qedtilna eżempju għandek tal-festuni, għandek tal-festuni, għandek tal-meander, u bat għandek oħrajn diktar antiki li huma bħal tal-bukkett. Per eżempju ġili ssibhom fit-trieħi bħal majm ta' San Pawl, ħaż-żebbuċ, il-belt u ta' San Filip ħaż-żebbuċ u il-birgu issibhom qishom forma ta' fjuretti. Hija bizzilla antika m'għandix hawnhekk ma ħadx ippreparajtha. Però mbagħad hemm ovvjament bizzilla l-oħrajn li ovvjament kienu jħadmuhom Malta u għalla volja huma teknika ta' barra mbagħad ġew żviluppati b'mod ta' Malta. Eżatt, bħalma jiġri dejjem. Speċi aħna l-Maltin versatili ħafna u dejjem jisu kulħadd joħloq kif jaħdem. Jinħadem ukoll dak li jgħidulu t-torsion. Torsion ikun bizzilla b'mod ġeometrika. Ikollok kwadri, ċriki, dak li tibda bil-pari, tispiċċa bil-pari mingħajr ma żżid u tnaqqas. Hija bizzilla wkoll li tinħadem hawn Malta, jiġi li inkorporaw fiha il-salib ta' Malta. Però hija bizzilla li tinħadem kullum kien, hija internazzjonali. Jiġifieri meta tara bizzilla torsion mhux neċessarjament hija Maltija. Sakemm ma ddaħħalx il-punti li huma Maltin, bħal punt tal-Balla u l-punt Ingliż. Dak huma l-iktar 2 sinonimi apparti l-moski li jiddistingwu l-bizzilla Maltija. U l-moski mhux neċessarjament ikunu ħoxnin, jiddependi l-ħaddiema tal-bizzilla kif taħdimha. Jew tħobba rqiqa jew tħobba daqsxejn waħda ftit mimlija. Eżatt. U fil-fatt interessanti wkoll għax qedtilna il-punt tal-Ingliż. Ġifieri kemm hija sinonima mad-disin. Sejja hekk forsi ġejja minn dak iż-żminijiet ukoll. Għax inti kull ma jkollok 3 pari u mbagħad jidħol b'tali mod li tiġi maħduma qisha l-Union Jack. Allura qisu fin-nofs mbagħad ikollok dak il-maqrud żgħir u ovvjament il-pari jerġgħu joħorġu. All right. M'għandix hawnhekk. Kieku website qabel kont nipprepara biex nuri. Forsi għandek idea eżempju fuq din is-sena kemm taħseb li se tibqa' popolari fi żminijiet tal-lum? Ovvjament, kif qegħdin nagħmlu aħna b'mod virtwali dejjem tista' turi, però mhijiex l-istess ħaġa li kieku jiena qiegħda bil-qiegħda ħdejk qed naħdem anke social distancing nista' nurik għax ovvjament qed tarani u qed nara li ma pari. Meta tkun fuq il-medja ma nistax ngħidlek isma' qbad dak il-pari eċċetera, iddum iktar. Tista' ssir, m'iniex qed ngħid li hija impossibbli. Jien iktar nixtieq nenfasizza fuq iż-żgħażagħ li kieku imqari jesperimentaw għax mal-ewwel jaqtaw qalbhom kif jaraw xogħolek bħalma urejt jiena jgħidu għalli komplikat jew diffiċli. Fir-realtà meta kont qed nagħllem lis-subien skoprew kemm hija rilassanti, terapeutika, tgħinhom ħafna wkoll biex huma jikkalmaw qabel ma jkomplu l-istudji tagħhom. U għandek sens ta' loġika, għandek sens ta' matematika fih titra li ma pari, kemm ħaddender, kemm ikollok bżonn fix-xogħol fejn trid iżżid. U kienet tkun interessanti ħafna. Imma xu ppruvaw
Però mbagħad jew tħobba jew toboda x'kien hemm studenti oħrajn li ppruvaw darba tnejn tlieta u qalu mhuwiex l-artiġjan għalina u skoprew li għandhom artiġjanat ieħor li ħassew li huwa aktar adattat għalihom. All right. Fadlinna l-aħħar ftit ħin flimkien. Forsi qabel ma naqtaw tgħidilna xi ħaġa dwar ix-xogħol tiegħek fuq il-kostumi. Mela le, bħala kuratriċi ovvjament qed nieħu ħsieb il-kollezzjoni nazzjonali. Diversi epoki, ovvjament l-iktar li huma antiku ma dak li huma jgħidulhom il-Coptics, u illum il-ġurnata qed niġbor ukoll dak li huwa riċenti. Riċenti ġifieri anke tan-1980s u 90s għaliex diġà dew 20-30 sena. Li titħalli l-kollezzjoni għal-ġenerazzjoni tal-qoddim. Il-għan tal-kollezzjoni hija edukazzjoni primarjament, tista' tagħmel exhibitions, riċerka, studju, għandek dak li hija l-education u l-outreach program, tista' ssir kemm flaqat jew inkella fuq medja soċjali. U s-sabiħ tagħha il-kollezzjoni mhux biss għax hija kollezzjoni imma li ħadd iskopri l-istorja. Biex nagħti eżempju, jekk jiena ġbart donazzjoni ta' libsa tat-tieġ li hija ta' 1904, 1910, 1917, mela dak il-perjodu li l-bissi tat-tieġ kienu suwed, mhux kif nafu llum il-ġurnata li huma bojot. U ma kienux tat-tull. U bad tara il-jewelry li kienu jilbsu bil-barbazzal, bil-brooches, iż-żraben li kienu jilbsu, it-tip ta' kalzetti. Jiġifieri għandek perjodu ta' żmien u bad tara jekk tara tal-preċettijiet, tara l-iżvilupp tal-mant mill-antika llum il-ġurnata. Tara biex nieħdu eżempju tal-bizzilla, għandek il-bizzilla tal-idejn u għandek il-bizzilla tal-magna li għandek il-prestiġju tagħha wkoll. Ma jfissirx xi tal-magna allura ma tiswa xejn. Biss minn għamel l-invenzjoni tal-magni hija wkoll artiġjanat sabiħ. Ekku. Tifhem u speċi hija huwa wirt. Huwa wirt nazzjonali, hemm ħafna x'għad iridu niskopru. Il-kostumi mhumiex biss dak li aħna nafu l-antiki, mhux biss dak li huma tan-nobli, mhux biss dak li ngħidulhom tal-peasants. Anke l-ħwejjeġ li nilbsu llum il-ġurnata fihom storja. Issa jekk ħeditix in-nanna, il-mami, it-tija, hemm storja warajha għaliex ma xtratix lesta. Tajjeb għandek in-namra, għandek l-iskil tal-ħjata, ħjata bl-iskwerra, ħjata minn pattern li sibt fiktiv, magazzin fuq il-medja soċjali, waqt li tkun qed twittex sib patterns, dejjem għandek tiskopri. Tajjeb, kienet interessanti ħafna u jekk inkunu nistgħu darb'oħra nintervistawk fuq xogħolok bħala kuratriċi wkoll għax interessanti ħafna l-fatt li tara dak li jagħtuk speċi informazzjoni fuq perjodu u era ta' żmien differenti ħafna minn tagħna. U speċjalment meta tkun għext, ma nafx jekk inti għext l-era tal-bell bottoms, l-era tal-miniskirts. Tant hemm xi tfittex dwarha u tant hemm interess u li tabdek ċertu nostalġja u tajt min jaf min li bisom il-ħwejjeġ min kien u mbagħad għandek l-istorja tal-persuna, hemm ħafna x'tiskopri. Mbagħad għandek mhux biss il-biss, għandek dak li huwa ekleżjastiku, hemm diversi.